Il-Prim Ministru Robert Abela, akkumpanjat mill-Ministru Edukazzjoni Clifton Grima, inawgura it-tisbieħ li sar fl-iskola primarja Adrian Borg f'Birkirkara wara proġett estensiv ta' renovar fl-aħħar xhur. B'investiment ta' aktar minn 2 miljun euro, l-iskola li nbniet 90 sena ilu ġiet kompletament irranġata minn binja antika għal waħda moderna u sostenibbli f'ambjent isbaħ li jilqa' l-mijiet ta' tfal u l-edukaturi tagħhom. L-ambjent il-ġdid tal-iskola joffri spazji aktar sbieħ, siguri, aċċessibbli u mamrin bl-aħħar teknoloġija waqt li l-faċilitajiet inkludu klassijiet ġodda, sala multifunzjonali, żoni rikreattivi u sportivi. Minn barra ix-xogħol ta' tisbieħ dan ir-rinnovar inkluda l-introduzzjoni ta' sistemi effiċjenti fl-użu enerġija u lif ġdid biex jiġi assigurat aċċess għal kulħadd. Waqt l-awgurazzjoni il-Prim Ministru żar diversi klassijiet u ltaqa' mat-tfal waqt il-lezzjonijiet u l-attivitajiet sportivi. Dr. Abela spjega kif din l-iskola ma tirrappreżentax biss binja moderna iżda tixhed il-valuri bħala pajjiż li jemmen f'edukazzjoni ta' kwalità u futur bbażat fuq ħolqien ta' opportunitajiet għal kull tifel u tifla. Il-Prim Ministru żied jgħid li l-investiment li twettaq il-Gvern fl-edukazzjoni mhuwiex biss fl-infrastruttura, iżda fl-edukaturi bl-aqwa pagi u titjib fil-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom u anke fl-istudenti li qed ikollhom aktar għodda diġitali biex jużawha fil-vjaġġ edukattiv tagħhom. Min-naħa tiegħu il-Ministru Grima qal li dan il-proġett juri l-impenn tal-Gvern biex jipprovdi ambjenti ta' tagħlim modern u sigur li jpoġġi l-tfal fiċ-ċentru ta' edukazzjoni. Din l-iskola ġiet imsemmija għall-memorja ta' Adrian Borg, student li telef ħajtu f'aċċident traġiku fi skola fl-2003.